It-Twaqqif tal-Bone Density Unit u l-bidu ta' dan is-servizz ġdid se jtejjeb il-kwalità tas-servizz tas-sahha li jingħataw fil-gżira Ghawdxija. Kif intqal fil-manifest elettorali għal din il-leġislatura, il-Gvern huwa impenjat fit-tfassil u l-implementazzjoni ta' strateġija li permezz tagħha jsir ristrutturar intensiv u modernizzar tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Dan juri l-impenn ta' gvern ġdid fil-qasam tas-sahha f'Għawdex bilan li joffri aktar servizzi ta' kwalità lir-residenti Ghawdxin u xhieda ta' dan is-servizz ġdid se jnaqqas l-inkonvenjent u l-iskarriċ għal pazjenti Ghawdxin li s-soltu kienu jieħdu l-kura tagħhom f'Malta. Barra minn hekk bis-saħħa ta' dan is-servizz ġdid Ghawdex se jgħin lil Malta biex titnaqqas mill-pressjoni tal-waiting lists fuq l-Isptar Mater Dei. Ix-xogħol fuq il-Bone Density Unit beda matul is-sena li għaddiet u kemm ix-xogħol kif ukoll l-installar tal-apparat ġie finalizzat f'dawn l-aħħar 3 xhur. Waqt l-inawgurazzjoni tal-istess unit il-Ministru għas-Saħħa Farrugia ħabbar li fil-futur il-Bone Density Unit huwa maħsub li jintuża wkoll għal screening tal-osteoporosi weda oħra li tinsab fil-manifest elettorali. Sa dan it-tant il-Ministru Farrugia żar il-Hyperbaric Unit fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex stess li reġa' beda jopera fl-ewwel ta' Mejju ta' din is-sena fejn kien ilu magħluq għal 6 xhur ta' qabel. Min kemm ilu jiffunzjona fil-Hyperbaric Unit diġà twettqu 40 sezzjoni tal-HBOT u 4 dansa ingħataw trattamenti ta' emerġenza f'każijiet separati.